Wara xhur ta' stennija u l-menti minn plejers tal-polo dwar il-kundizzjoni tal-pitch fil-Marsa, fl-aħħar jiem beda x-xogħol ta' tiswija fuq il-faċilità. Naħseb jiena ma tal-polo qegħdin naħdmu 8 feet. Ovvjament tifhimhom li kien hemm ċertu garru xtaqgħu ovvjament li jirkbu jerġgħu jilagħbu, qegħdin fuq ix-xwieq ukoll ovvjament reġa' għandna imħabbra ġimgħa xita, però xorta irnexxinna ġibna l-makkinarju kif qegħdin taraw u l-makkinarju beda. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Equidrome qal li d-dowmin kien marbut l-aktar mal-kondizzjonijiet estremi tat-temp li ħallew il-ħamrija diffiċli biex tinħadem. Spjega wkoll li fuq il-kumpless baqgħu għaddejjin xogħlijiet oħra ta' manutenzjoni fosthom fuq it-trakka ewlenija. Sostna li l-korsa tat-tiġrijiet illum tinsab f'kundizzjoni mill-aqwa u laħqet standard internazzjonali. Il-kondizjoni tal-korsa qatt ma niftakara ġifieri din kwalità tal-livell meta ngħidu tal-livell internazzjonali vera tal-livell internazzjonali. Waqt iżjara fuq is-sit, il-Kummissarju għall-Ħarsien tal-Annimali Dr. Flera Belas tħarġet l-ilmenti dwar saħħa u sigurtà. U rakkomandazzjonijiet kienu rigwardanti kemm il-korsa kif ukoll l-ejja tal-polo pitch, ġifieri kien hemm diversi bosta. Il-Kummissarju laqat ix-xogħol u esprimiet it-tama li jkomplu jittieħdu miżuri biex jonqsu r-riski. Ir-rakkomandazzjonijiet are going to be taken into account ħajtieħdu konsiderazzjoni u nispera li meta ħieġi l-waqt ħajkun minnu. Però sissa l-lum għaw ċenġejt bdejt li nara l-xogħlijiet qed isiru. Ġifieri dak huwa żvilupp li wieħed irid jara bħala pożittiv. Fost il-ponti li tqajmu waqt iżjara gandott bejn it-trakka ta' ġewwa u ta' barra. Li skont il-Kummissarju jista' joħloq riskju għal numru kbir ta' żwiemel li jużaw il-faċilità. Rakomandat li jiżdied iċ-ċaq biex jitnaqqas il-periklu tal-gandot. Il-kap eżekuttiv qal li dan ir-riskju mistenni jonqos meta jikbru l-arbuxelli li għandhom iservu tal-qugħ naturali. Periklu ieħor huwa ħajt imwaqqa mad-dawra. Il-management qal li hemm pjan biex jerġa' jinbena. Sa dan it-tant tpoġġiet grada ta' livell internazzjonali u tqiedu blokok tal-konkos bħala miżuri temporanji ta' sigurtà. Il-kap eżekuttiv qal li x-xogħol jieħu żmien minħabba permessi u ċirkostanzi mhux mistennija. Iżda l-Kummissarju fakret li minkejja l-progress li qed isir għad hemm xogħol ieħor li jrid jitwettaq. Hemm ċertu affarijiet oħrajn mhux ngħidlek is-saħħa tal-annimali hija 100%, però nifhem il-proġett bħalissa hemm elementi minnhom li qegħdin għadu qed isiru. Il-kap eżekuttiv temm jgħid li jekk ma jinqala xejn il-pitch tal-polo ikun lest sal-aħħar ta' April.